Unfakrukom illi jekk tixtiqu tagħmlu kuntatt magħna u tibgħat għandna forsi xi kumment jew xi mistoqsija, tista' tagħmlu dan permezz tal-website tagħna www.ekodjar.com anke alla idħlu fuq il-Facebook tagħna Ekodjar. Hemmhekk ħadd taraw il-kontenut kollu li jkun dehru wkoll fil-programm. U l-ġimgħa għaddiet bdejna nesploraw dal-materjal ġdid, l-insulation concrete form, illi meta tħares lih taħsbu materjal li s-soltu mdorri naraw. Imma fih ħafna u ħafna xi ssir taf dwaru. U dil-ġimgħa nkunu qed naraw kif tinbena, kif tibni bih. Maja, fidek. Biex tibni bl-insulated concrete forms m'għandek bżonn makkinarju għalxiex, għaliex tant kemmu maħfif li m'għandekx għalfejn toqgħod tikri tower cranes, ħajab, m'għandek bżonn xkul m'għandek bżonn u ma ġġiex minn nies li nista' nkun jien. Taqbadhom u jtellawhom fuq il-post f'salt wieħed. B'din il-blokka m'għandekx inkwiet li seddej jaqlil ta' madwarek, tix seddej jaqom li neighbors għaliex trap minnhom ma joħroġ, huwa verament faċli biex tqatta' fihom u lanqas jagħmlu ħoss. Jiġifier laħ ħaddej jaqom bil-ħoss u lanqas ħaddej jaqom għaliex ħajqod jitlilhom it-trap fid-dar. Tista' tibni mingħajr inkwiet ta' xejn bihom. Kull ma trid tagħmel, qut qiegħdhom fuq xulxin u timlihom min-nofs. Bħal qed nagħmel issa, jew bit-torba, jew bil-konkrit, jew inkella b'materjal riċiklat. M'hemmx għalfejn toqgħod twakkel mill-ġnub, tagħmel erba' blokok fuq xulxin u timla min-nofs. U daqshekk. Din is-sistema diġà hija kollha eco-friendly għaliex magħmula mill-polystyrene concrete. Però hawn Malta saret din il-blokka li qegħdin taraw issa ħdejja li għandha 70% minn materjal riċiklat u għandha 30% l-oħra minn polystyrene concrete. Allura raw naqra kemm eco-friendly din is-sistema.